del-katarri jisfer id-demma xita imramla fuq il-kopla u l-kamp nari. Iċ-ċor marġin fit-tverna ta' faċċata l-nisa jinnotaw ħerġin mill-knisja wara l-imma. Min bejn lonin skuri xjuħu zaza bil-moħ bitlek misruqa xit bis-sima. Imbat fit-tront li ġil storbi u zel xulxin jimxu li mux sejdu muwis ma jduqu biskuttin minom ma xebba taħbi wiċċax tinkixef fuq wiċċ sabiħ bar wardit ħomor miskin. Ta' bil-brijus l-għannejja mal-kitarri jinkiser mill-ħoss kibi tampina doq il-mota. Is-snin għaddew maġlin fuq misraħ ġawra ġrajiet li ġew u marru f'din il-qalba tarħalna. Ġiel asfalt, karozzi luċeretka u nisa jilbsu il-qosor fiex wasalna. Il-ħajja nbidlet saret maġla mhux bħal qabel ikollok timxi mal-progress trid u ma tridx fadlilna biss li nistgħu nuru ta' warajna mal-ħajt imtebba ritratt sepja fil-gwarniċ tal-ħobs taħt it-suntir biż-żiemel jieqaf ma ġemp xwejħa tajjad bil-klamari regja materna l-sen xi devota xrimt il-maħfjatku maġġel bil-fana.